qegħdin nikbru fiha. L-Ewkaristija sistijaj trid tiddaħħal fina din is-sens ta' komunjoni. Li mhux nibża minn ħdejja, mhux qiegħed ħdejja asnaf minn ħdejja ma interessanix minnu. Dak huk li Kristu mit għalih u lilek għaqdek miegħu. U l-Qudiesa sistijaj tagħtina dan is-sens ta' fratellanza li tgħinna narfu li aħna membri ta' xulxin, aħna komunjoni waħda. U l-Qudiesa sistijaj mhux biss tesprimi din il-komunjoni ta' bejnietna, imma l-Knisja il-Qudiesa toħloq din il-komunjoni ta' bejnietna. Għaliex, fil-Qudiesa jekk tinnutaw is-saċerdot f'mument minnhom jitlob sabiex l-Ispirtu Santu mhux biss jinżel fuq il-ħobsu l-inbitu jibdilhom, imma jitlob sabiex jinżel fuq in-nies kollha li jkunu preżenti għall-Qudiesa sabiex jaqgħadhom flimkien bħala poplu wieħed. Huwa l-Ispirtu Santu fl-Ewkaristija żestijaj illi lilna jaqgħadna flimkien. U din ir-riflessjoni ta' din l-għaqda żestija jeħtieġ noħduha bis-serjetà fil-parroċċi tagħna. Kif jista' jkun iċċelebraw l-Ewkaristija flimkien meta għandna piki li jfirduna? Kif jista' jkun iċċelebraw l-Ewkaristija flimkien jekk ġejjin minn movimenti differenti u nsibu li qegħdin mifrudin minn xulxin? Kif jista' jkun iċċelebraw l-Ewkaristija flimkien bħala Knisja Komunjoni u inti tkun dak li qed tiżra in-nuqqas ta' komunjoni fil-Knisja? Eżistijaj hija kontradizzjoni. Nitolbu l-mulej juriħnina magħna ma naqtawx qalbna imma jeħtieġ nagħmlu xi ħaġa eżistijaj. Iridu nagħmlu l-parti tagħna. Inkella maħniex ħankunu xhieda. Il-mulej jridna nkunu xhieda ta' din l-għaqda ta' bejnietna f'dinja li hija diffiċli jkun hemm l-għaqda. U lilna l-mulej għalinna li minn dan jarfuna li aħna tiegħu mill-għaqda ta' bejnietna ħbieb. U hawnhekk nixtieq naddu għat-tielet punt tal-komunjoni. L-ewwel li rajna hija l-għaqda fit-talim tal-Apostli li hija l-formazzjoni, t-talim tal-Knisja tal-Vanġelu. L-għaqda tagħna fl-Ewkaristija, ċelebrazzjoni tal-Qudies. Issa l-għaqda tagħna fl-imħabba. Ġesu f'San Ġwan kapitlu 13 vers 35 jgħidilna: min dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi, ġifieri jekk ikolkom l-imħabba bejnietkom. Eżistijaj. Il-bieraħ irriflettejna fuq il-qawwa tad-doni u tal-karizmi kemm huma importanti fi dan il-Knisja. San Pawli jagħmel dik ir-riflessjoni wkoll ħadniha minnu mill-Ittra Korintin, però wara li San Pawli jitkellem fuq l-importanza tad-doni fi dan il-Knisja, San Pawli jagħmel din ir-riflessjoni. Imma jien nurikom triq li tgħaddihom il-koll. Li kont nitkellem bl-ilsna tal-bnedmin u tal-anġli bla ma kelli l-imħabba, kont inkun qisni strument tar-rami żgħar jew platti ċekċku. U kieku kelli d-don tal-profezzija u kont naf il-misteri kollha u l-erf kollu, kieku kelli l-fidi tiegħi sħiħa li nqanqal il-muntanji imma ma kellix imħabba, jien ma kont inkun xejn. U xejn ifisser xejn, ħbieb, mhux nilagħbu bil-kelma talla, xejn. U kieku kelli nqassam ġidi kollu fil-karità u nagħti ġismi għal-ħruq bla ma jkolli mħabba, xejn ma jkun jiswili ta' ġid. U din jeħtieġ noħduha bis-serjetà. F'kelma waħda, jekk qed tagħmel ma nafx kemm qed tagħmel effort int biex twassal lil Ġesu, kif tant insistejna l-bieraħ. Jekk inti fil-Knisja taħdem u qed taħdem daqskemm qed taħdem ma nafx kemm qed taħdem, li donna l-parroċċa timxi fuqek, li donna l-komunità inti tmexxiha, li donna l-moviment ekleżjali inti fih ma jgħaddix mingħajrek, jekk tagħmel dan kollu u m'hemmx imħabba fl qed tagħmel, ma jiswielek xejn ħabib. Xejn. U l-Alla ma jkun jafulek u fl-aħħar mill-aħħar laqqas in-nies ma jkunu jafulek. Irridu npoġġu l-imħabba u dak li nagħmluh tas-sew bil-imħabba u llum staqsi lilek innifsek f'dan mument. Hija parti mill-konverżjoni tagħna. Dak li inti tagħmel tas-sew immotivat mill-imħabba biex tagħmlu. U jekk qed tagħmlu mingħajr imħabba, għal xejn bibtiegħi mhux noqogħdu ngħidu hija l-mulej forsi jkun jafulna u le walla la jaf. Ħallik milli Alla jaf int ma tafx. Int ma tafx u hemm bżonn tkun taf int l-ewwel. U Alla x'jaf xejn fil-qalb tiegħek, Alla huwa sinċir u Alla huwa rett. Ma jqgħodx jgħawwex l-affarijiet għalik. Jekk m'hemmx imħabba, m'hemmx imħabba. Għid li m'hemmx imħabba f'qalbek u llum itlob il-grazzja li titbiddel. Ejja ħadkun ħieles timxi l-qudiem.
Però jekk tiġi eżisti, il-Knisja jekk inneħħu dil-laqda fl-imħabba tispiċċa milli tkun Knisja. Inkunu organizzazzjoni oħra imma mhux il-Knisja ta' Ġesu ta' Nażarett, il-Knisja ta' Alla Trinità kif se nirriflettu l-qudiem. U dil-imħabba rridu nenfasizzaw fuqha. Dak li nagħmlu li jitlaq mill-imħabba. Irridu nagħmluh fl-imħabba, irid jitkompla fl-imħabba u irid jispiċċa fl-imħabba. Il-bqija xejn aktar. U l-imħabba eżistijej mhijiex faċli. L-imħabba mhijiex faċli. San Pawl wara li jagħmel dak id-diskors li qrajt fil-kapitlu 13 Korintini kompli jgħid l-imħabba taf tistabar u tħenn. Inti dam tarhom kwalitajiet fikek fil-relazzjonijiet tiegħek fil-Knisja issa qed ngħidha. Mhux qed ngħidlek fuq il-post tax-xogħol, fil-komunità tal-insara li inti tkun magħhom. L-imħabba mhix għajjura fuq li jrid nixtieq nitkellem ftit aktar il qudiem. L-imħabba ma tintefaħx biha nfisha. Ma titkabbarx fuq l-oħrajn. Inti tkabbar fuq l-oħrajn għax afdawlek xi ħaġa fidejk. Taħseb li lħaq xi ħaġa missejt issema bidejk mamma mija. Mela issib min tafdalu xi ħaġa mill-ewwel jitla fuq ras kulħadd fil-Knisja. Aħna għaddejja ta' xulxin fl-imħabba bibtiegħi. Ma tagħmilx dak li mhux xieraq. Kemm isfortuna xi kuntant anka fil-Knisja il-insibu hija min jagħmel mhux xieraq, ipattija. Jaħdem kontra xi ħadd ieħor. L-imħabba ma tfittxix dak li hu tagħha, tibqa' tagħti. Tibqa' tagħti. Tfittix dak li hu tiegħek, għati. Hija l-loġika tal-imħabba ta' Kristu din mhux tad-dinja. L-imħabba xejn ma tinkorla. Ma żżommx f'qalba d-deni, maħfra nix nitkellmu fuq għal-qudiem. Ma tifrax bl-inġustizzja. Aġratlek din jew qatt smajt fejn ġrat. Ħaqhom għattilhom jiena fil-kunsill parrokjali it-tor tagħhom ma semgħux milli qed jien, ħajoħdu mela, ħajjitalmu mela xi ġifieri ma semgħux minni. U int tifraħ bl-inġustizzja. Di imħabba Alla jbierek li għandek f'qalbek. B'dan l-ispirtu qed naħdmu fil-Knisja. Din ix-xhieda tal-għaqda ta' bejnietna. L-imħabba tagħder. Kollox temmen, kollox tittama, tissapporti, tifraħ bil-verità. L-imħabba ma tintem qatt ma tintem. Mela ma jistax jasal moment li jintejt full stop jien daqshekk fil-Knisja għax hemmhekk ħadd tpoġġi l-imħabba tiegħek lejn it-tmiem. Hija l-imħabba li tiġbidna fl-imkien u taqgħadna ħaġa waħda fil-Knisja eżistej. U Ġwanni Pawlu t-tieni proponinna ħafna sabiex dan il-kmandament tal-imħabba li huwa l-qalba tar-realtà tal-Knisja proponinna u xtaqna li jkollna spiritwalità ta' komunjoni illi tmexxina f'dak kollu li aħna nagħmlu fil-Knisja. U jekk wieħed jaqra daqsxejn b'mod attent dak li Ġwanni Pawlu t-tieni kiteb fuq l-ispiritwalità tal-komunjoni fil-Knisja, wieħed jista' jara 4 punti partikolari li nixtieq li noħduhom eżisti fil-qalb tagħna. L-ewwel ħaġa l-Papa jgħid sabiex ngħixu din il-komunjoni fil-Knisja, din-laqda tagħna ta' bejnietna fl-imħabba, jeħtieġ illi aħna nikkontemplaw ta' spiss il-Alla Trinità. Għaliex? Għaliex il-Knisja eżistijej hija frott tal-imħabba li teżisti bejn il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Il-Knisja hija mera ta' Trinità. Jekk Alla fih innifsu huwa komunjoni ta' mħabba, il-Missier huwa dak li jħobb, Liben huwa dak li maħbub u l-Ispirtu Santu li huwa l-imħabba fi anfisha. Il-Knisja tirrifletti din il-komunjoni wkoll ta' mħabba li teżisti f'Alla. Il-Knisja ma tistax ma tkunx komunjoni ta' mħabba, inkella l-Knisja ma tkunx immaġni ta' Alla fuq dil-art tiegħi. U għalhekk nenfasizza li l-imħabba hija l-qalba tal-Knisja. Li ngħixu dan il-kmandament kbir ta' Ġesu, li nħobbu lil xulxin kif ħabbna hu, dak li se jagħmilna tassew xhieda veri ta' Kristu flimkien bħala Knisja. Għaliex Alla huwa mħabba, Alla huwa komunjoni ta' mħabba u aħna rridu nkunu wkoll komunjoni ta' mħabba. Ejjew din irriflettuha ħbib tiegħi. Kemm il-parroċċja tagħna tkun komunjoni ta' mħabba? Inċed tagħmel biex il-parroċċja tiegħek tkun komunjoni ta' mħabba, laqda l-moviment. Biex il-familja li hija Knisja domestika ngħidula, jiġifieri Knisja żgħira, kif biex tkun ukoll din il-komunjoni ta' mħabba, biex tirrifletti din l-laqda tal-imħabba ta' Alla Trinità.
It-tieni punt li Ġwanni Pawlu